Fuq il-mezzi tax-xandir Herman Schiavone kompla dej bil-kampanja personali tiegħu għall-elezzjoni ġenerali. Għalli għandu d-dottorat fix-xjenza politika u spjega li daħal fil-politika għax irid jgħin lin-nies. Mistoqsi x'jagħmel jekk isir Ministru jew Deputat, Herman Schiavone wieġeb hekk. Xi ħaġa li żgur nagħmel huwa kif nittrattaw it-tri anonimi. Jiena sfajt vittma. Kont sensaqsik. Sfajt vittma ta' anonima u naħseb Meta kont ħireġ? fit-2003. Schiavone rrifera l-ittra anonima li Franco De Bono akkużah biha. Għalli Edifen Akadami dak iż-żmien kap nazzjonalista kien batalih u qallu li fid-dawl tal-allegazzjonijiet ma jaħsibx li għandu jikkontesta l-elezzjoni tal-2003. Il-problema kienet illi ntefa' tajn u jiena rrid b'xi mod noħroġ nadif minnha. Kieku ma kienx din l-ittra skont Schiavone huwa kien jitla fil-Parlament għax għandu saħħa kbira fil-5 distrett. Schiavone qal li eventwalment ħareġ nadif imma laħqu għal nominazzjonijiet u minn floku f'dik l-elezzjoni ħarġet il-mara tiegħu. Affettwat il-każek? Żgur mela. Għaliex? Għaliex jiena dakinhar kelli ċans tajjeb li nkun fil-Parlament u jiena dejjem xtaqt nkun fil-Parlament. Fil-fatt il-mara tiegħi ma jafa' ħadd. Wara Louis Gallia u Nino Zami ġabet li żjed ammont ta' vot. Minkejja li sofra ġustizzja, Schiavone jgħid li jħoss li llum qiegħed fil-politika b'aktar maturità. Min kien l-awtur u min kien wara dik l-ittra mhux biss naħfillu nitlob għalih